Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-mulej jistidinna nimxu warajh u nħallu il-ħażen li hemm fina li jintrebaħ bil-grazzja tiegħu. Għalhekk jistidinna għal konversjoni kif nisimgħu fil-Vanġelu tal-lum. Biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra. Mulej, inti s-Salvatur tagħna, mulej ħnina. Kristu, inti d-dawl u l-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, inti l-Mgħallem tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Quddisa din nofruha għal Kelina, Manueli u George Zerafa. Nitolbuk mulej il-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija bl-emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Galatin. Ħuti, hemm miktub li Abraham kellu żewġ ulied, wieħed mill-ilsiera u wieħed mill-ħielsa. Imma dak li ġie mill-ilsiera twieled bis-saħħa tal-ġisem, waqt li dak li ġie mill-ħielsa twieled bis-saħħa tal-wiegħda. Dan kollu ntqal b'tiġbieħa għax dawn in-nisa jfissru żewġ pattijiet. Wieħed ġej mill-Muntanja Sinaj li tilet mill-jasar, din hija ħaġar, iżda Ġerusalemm ta' fuq li hi omna, hi ħielsa għax hemm miktub. Ifraħ mara bla wlied li ma tilitx, erfa' leħnek u għajjad bil-ferħ, int li ma tbatix buġieħ il-ħlas. Għax ulied il-mara abbandonata huma aktar kotrana minn dawk ta' dik li għandha il-żewġa. Għalhekk, ħuti, aħna maħniex ulied il-siera, imma ulied il-ħielsa. Kristu ħelisna biex ngħixu ta' nies ħielsa. Żommu sħiħ u terġgħux tmiddu għonkom għal madmat tal-jasar. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Faħru għaddejja tal-mulej. Faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun infaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġlus kollha l-mulej, ola mismewiet u sebħu. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fl-għoli u li ħares l-isfel lejn is-smewiet u lejn l-art u li jqajjem mit-trab l-imsejken u jerfa' mill-miżbla il-fqajjar. Ikun insem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Illum la twebsux qalbkom iżda simgħu leħen il-mulej.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien, meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: nisel ħażin huwa dan in-nisel, irid sinjal, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninive, hekk isir min il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq, is-sultana ta' nofsinhar qatt tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkondannawhom għax hi ġiet mit-truf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq, in-nies ta' Ninive qatt iqumu ma' dan in-nisel u jikkondannawh għax huma nindmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona. U waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Waħda mill-karatteristiċi tal-ħajja nisranija tagħna hija li l-mulej sikwit isejjaħna biex nimxu warajh, biex nikkonvertu, biex inbidlu ħajjitna. Dan minn dejjem hekk kien. Fl-Antik Testament il-mulej kien jibgħat il-profeti, speċjalment meta l-poplu b'ras ibsa ma kienx iwieġeb għas-sejħa tal-mulej. Kien jibgħat il-profeti biex jisejħilhom għal konverżjoni. Naqraw l-Antik Testament dan l-atteġġament kien kontinu għaliex min-naħa t'Alla kien hemm dik l-imħabba, dik li jrid ikun mal-poplu u jsejjaħlu, u mill-ġenb ieħor il-poplu ras ibsa għax ma kienx jisma' minn dak li kien jgħid il-mulej. Għax huwa veru li anki aħna għandna tendenza iktar faċli lejn il-ħażen, lejn il-komodità. Imma biex nisimgħu l-kelma t'Alla xi kultant nistgħu inwebsu rasna. U l-versett li smajna qabel il-Vanġelu jgħid hekk: illum la twebsux qalbkom iżda semgħu leħen il-mulej. U Alla xi ħobbna sikwit isejħilna biex inbidlu ħajjitna. U kif se nagħmlu? L-ewwel nett Alla jibgħatilna s-sinjali. Smajna fil-Vanġelu illi in-nies ta' Ninive kienet nisel ħażin. Ma kienx jisma' minn Alla. U bagħat lil Ġona ixandar il-konversjoni u wara 3 ijiem li dar idur mal-belt in-nies ikkonvertew. Anke jekk Ġona siba diffiċli biex imur jippritka l-konversjoni fost poplu ħażin, fost poplu ta' rasu jibla. Imma il-mulej jippermetta li dan obdieħ u mar hemmhekk u dawn ikkonvertew. Għaliex Alla dejjem jibgħat sinjali u Ġesu bida fil-Vanġelu tal-lum qal dan huwa nisel ħażin irrid sinjal. Jistax il-mulej jgħid lilna wkoll forsi aħna poplu ta' ras ibsa ma nisimgħux il-kelma t'Alla u rridu xi sinjali. X'sinjal jagħtina Alla biex nikkonvertu, biex nimxu fit-triq tajba? Lil Ġesu. Ġesu è sinjal per eċċellenza għas-sejħa tal-konversjoni. Ħafna drabi wieħed ikun jistenna sinjal jisu miraklu jew xi dehra tal-Madonna. Dawn id-dehriet tal-Madonna huma sinjal ta' konversjoni mhix għal kulħadd imma n-nies partikolari. Imma s-sinjal universali għas-sejħa tal-konversjoni huwa Ġesu Kristu. Ġesu Kristu illi permezz tal-Knisja
ikompli nxandar u jgħid is-saltna tal-la waslet, emnu fil-Vanġelu, ikkonvertu, bidlu ħajjithom. Dawn insibuh ħafna drabi fil-Vanġelu. U l-Knisja għax hija vuċi profetika, il-vuċi fis-sem Alla, dejjem issejħinna għal konversjoni. Anke dolodu, kif nistgħu nikkonvertu? Ngħidu mulej, xi trid minni llum? X'nistgħu wetta llum biex inkun qrib tiegħek? L-ewwel nett li nemmnu li Ġesu kellemna, speċjalment waqt il-liturġija, dak il-kliem li smajna llum. Għax qal fl-aħħar tad-dinja dan il-poplu ta' ras Ibsa se jkun ma' dak il-poplu li kien ta' ras Ibsa u biddel ħajtu bħal ta' Ninive u bħal ta' dik il-sultana ta' nofsinhar illi dawk bil-sejħa għal konversjoni tal-profeta ikkonvertaw. Allura anki ħaneżis bih. Ejjew illum inħallu l-mulej jikellemna, ma nwebtux qalbna u naraw sinjali tina. Xi kultant anke kilma ta' xi ħabib, kilma ta' qassis, talba li nagħmlu. Anke jekk ngħidu r-rużarju pereżempju fit-tielet misteru tad-dawl, Ġesu jsejjaħ għas-saltna tiegħu u jsejħilna għal konversjoni. Allura meta ngħidu dik il-posta naħsbu li Ġesu qiegħed jistedinna biex inbidlu ħajjitna, biex ħajjitna tkun tixbaħ lil tiegħu. Din hija l-konversjoni, mhux għax aħna ħżiena, imma midinbin. Allura nistgħu nevitaw ċerti nuqqasijiet ta' kritika, ta' ġudizzju, ta' ħseb ħażin, ta' azzjoni ħażina. Dawn huma sinjali biex inbidlu ħajjitna. Jalla l-mulej u l-Ispiritu tiegħu jagħtina din il-grazzja li nkunu nies ta' ras nies ta' qalbhom lesta biex jisimgħu il-kelma tal-Alla u jbidlu ħajjithom. Kristo Ġesu huwa dak li Alla bat biex jeħlisna. Jekk aħna nisimgħu leħnu nkunu ħielsa tas-sew. Għalhekk nitolbuh u ngħidulu, eħlisna nitolbuk mulej, eħlisna. Kun mulej mal-Knisja tiegħek biex fil-waqt li twarrab kull sinjal prestiġjuż tad-dinja issejjaħ il-missjoni tagħha biex fuq il-qawwa tal-verità tiegħek nitolbu. Mulej, għejn li l-bnedmin kollha sabiex jifhmu li jien biss tista' tagħmlilhom tassew ħielsa u kapaċi jgħixu bħala aħwa ta' kulħadd nitolbu. Farraġ mulej lil kull min qiegħed ibati kawża ta' oppressjoni politika, soċjali u psikoloġika u għatihom il-qawwa biex jiksbu il-ħelsien tant mixtieq nitolbu. Mulej, għatlilna li qed niċċelebraw din l-Ewkaristija f'dan is-santwarju fidi kbira biex il-ħobbs u l-inbit naraw l-akbar sinjal ta' mħabba tiegħek biex nikkonvertu, nitolbu. Għal-morda u għal dawk li qegħdin isegwuna bil-mezzi soċjali biex jinaqdu mal-kelma tal-Alla tal-lum biex ma nwebtux qalbna quddiem is-sejħa għal konversjoni nitolbu. Permettuli li naqdu ma' komunità fruma li jissegwi din il-qudisa għalhekk talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo lo Spirito Santo che ci lascia convertire il nostro cuore perché il Signore che ci ama ci vuole sempre vicino a sé, perché possiamo vivere nell'armonia, nella comunione fraterna. Preghiamo, nitolbu. Il-rest u tal-personali tagħna. U Alla li tkompli permezz tal-Knisja l-opera tal-fidwa ta' ibnek. Għatija, għati lilna
li nissibu miegħu f'dan il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni billi nagħtu xhieda tal-ħnina kbira li inti urejtna b'Ġesu Kristu Sidna. Itolbu inti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Mister li jista' kollox. Il-għamolej jittalbu l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għal-qima li qegħdin nuru fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, merfu qlubna l-fuq, niżukkal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew Mister Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex int fit-tjiba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li l-ġustizzja tiegħek ikkondannajtu fil-ħina tiegħek fdejtu billi sejjaħtlu għall-konversjoni bi Kristu Sidna. Fih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġi, ijumuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħru smawiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom illa li tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Addis, mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna. Addis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal
Ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mettijek mulej nxandu bil-fer għaw mentijek nistennajk sama diġi bil-glorja. Għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rrodurek ħaj għax oġbuk tilana għawnu dimek biex nadu u mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna fl-żawijiet li jimna nieħdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wetta fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jien ksibt għalik. Ftakar f'ħutna Kelina, Manueli u George Zerafa li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar f'dawk ħutna li raqdu bit-tama tal-awmien. Daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqadsa Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsħebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mis-siel li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santi, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu, missierna li jinti f'ismawis, jitqaddes ismek, diġi sarnati, ikun li tritint kif is-sema jida fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannir fil-ġri iżda l-Islam id-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tiegħek il-paċi f'żminna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għetti l-apostli tiegħek minħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħek. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fida ta' knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jinsrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu, dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf Alla tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħarruf Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħarruf Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Danu Ġesu, danu l-ħarruf Alla li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarrisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signoralla. Gloria al Mister li benu l-Ispirtu Santu. Nitolbu. Fiċċa tagħna mulej, nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inta jixna bil-ġisew u d-dem qaddes ta' ibnek f'din l-Ewkaristija, hekk ukoll tagħtina sem min natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ngħidu talba lil Madonna ta' Pinu biex tħarisna. Kull wieħed waħda minna meta jiġi hawn għandu intenzjoni partikolari. Naqduha ma' xulxin. U li tolbuha l-Madonna illum biex jekk il-mulej issejħilna b'xi sinjal għall-konversjoni nkunu bħala għaddejja tiegħu biex inwettqu r-rieda tiegħu. Ngħidu flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesus. Qaddisa Marija Umm tobalina metimmi, issa fis-sija tal-mewt tal-Amen. In-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Il-maqdes ta' Pinu jinfirxet id-dija li tixet jimħabetek u metana Marija.